Ma tistax tħallat ikel li diġà jkun kontaminat ma ikel li jint tkun għadek tittikol, anke wara ġurnata jkun hemm kontaminazzjoni u għalhekk fl-ebda mument ma tista' titfa' f'dalijiet tal-ikel ma ikel li għad trid tikkonsma. Dak kien l-appell tal-espert tal-ikel Anton Bidugal waqt intervista fuq ir-radju. Dan wara li l-ġimgħa l-oħra l-Gvern appella lin-nies sabiex jiffriżaw l-iskart organiku ħalli jevitaw l-intejjen fid-djarhom. Parir żgħir għal min għandu din il-problema li hija vera li fis-sajf jista' jkollok intejjen. L-iskart organiku l-borża meta tintela tista' tpoġġiha ġew il-friża u mbagħad toħroġha inti meta tiġi l-ġabra u hemmhekk il-problema ta' riħa solvejta u lilna ma toħloqilna l-ebda problema. Dan is-suġġeriment mill-Gvern spiċċa nbidel f'ċajta nazzjonali u bosta fuq il-midja soċjali kritikaw l-ifriżar tal-borża tal-iskart organiku. Buħud jappellaw sabiex il-ġbir tal-iskart f'pajjiżna ikun aktar frekwenti. Fil-fatt il-Partit Nazzjonalista ħareġ bil-proposta li tinħoloq sistema ta' koordinazzjoni bejn il-kunsilli lokali u l-amministraturi tal-blokok ta' appartamenti fil-waqt li jiġu identifikati hotspots fejn isiru reati ambjentali u jiżdied l-infurzar. Proposta oħra tal-Partit Nazzjonalista il-Kunsilli Lokali jerġgħu jingħataw ir-responsabilità tal-ġbir tal-iskart u jingħataw ir-riżorsi, inkluż dawk finanzjarji, sabiex jitejbu u jinfurzaw is-sistema. Intant waqt l-intervista fuq Radju Malta ix-xef popolari Anton Bidugal wissa lill-pubbliku sabiex bl-ebda mod ma jagħmel dak li jintqal mill-Gvern. Dal-aħħar smajna u rajna li xi ħadd ta' parir illi l-borża organika nifriżawha. Biex imbagħad noħorġuha. Biex ma tintinx. Imma tkun vojta qed tajt. Le, l-borża mimlija biex ma tintinx fil-kċina. Ara ma nagħmlux hekk. Tifriża ddaħħal mal-ikel. Ma tistax tħalla ta' mal-ikel li inti tittikol. Dak l-ikel li għandu 3-4 ijiem, jumej, ġurnata, diġà huwa kontaminat. Żgur. Nagħmel appell il-minet jismana, issa għala jista' jikkritikana u jagħmel li jrid. Ma tistax inti tagħmel oġġett li huwa kontaminat u titfgħu fil-friġġ. Dan il-pjan tal-Gvern nibdew nitfgħu il-borża tal-iskart fil-freezer ġab miegħu kritika enormi mill-Ministri lejn Mirjam Dalli li taħta jaqa' dan is-settur aktar u aktar wara il-Prim Ministru għażel li ma jikkundannahiex.